mhux bil-kliem imma bil-preżenza tiegħu kien jagħtini ħafna kuraġġ fi żmien li ma kienx faċli għalija. Eks qar Patri Raffaele Abdilla li jgħix mal-Papa il-jun 14 fi żmien meta kun jgħix l-Alġerija u l-Papa kien ta' spiss iżuru u jagħmel ċert li ma jkunx waħdu. Iktar milli kliem u l-kliem ta' kuraġġ biex jiena ma naqtax qalbi, pjuttost hija l-preżenza tiegħu. Jiena dik laqtitni. U l-Privost, skużani l-kelma għax huwa llum il-Papa l-jun 14, imma dak iż-żmien huwa li kellu għal qalbu l-missjoni, l-preżenza tiegħu kienet diġà ħafna għalija. Patri Raffaele u Juan Manuel jammettu li kienet sorpriża kbira għalihom meta Privost issemma bħala il-Papa l-ġdid. Kif kulħadd jaf għalkemm kien xi ftit wieħed mill-papabbli f'xi ftit, però kienet sorpriża kbira. Ngħidlek il-verità, bidmuħ fajnejna ħadna gost illi l-ex ġeneral tal-Ordni Agostinjan Privost laħaq il-Papa Leon 14. Għalmenu kienet sorpriża kbira għalina. Patri Raffaele spiega ma' Net News kemm l-esperjenza li Privost kellu fil-missjoni se tkun qed tispirah biex jagħmel ħafna ġid bħala Papa. Se jkompli jaħdem għal paċi, dik li hija ġustizzja, huwa li għex żmien twil fil-missjoni anka qabel ma laħaq kardinal kien l-arċisqof ta' waħda mid-djoċeżijiet ġewwa l-Peru, fejn mess bidejh stess f'dawn il-pajjiżi fqar il-frott minħabba dak il-faqar li kien qed jgħixu dawn in-nies frott ta' tant inġustizzji. U nemmen dal-aspett soċjali qiegħed f'qalbu biex ikun ta' għajnuna għal dawk li huma vulnerabbli. Manuel li wkoll kellu diversi esperjenzi viċin ta' Papa Leon 14 kif ukoll kien iżur lil ħuħ Patri Raffaele fl-Alġerija iddiskriva lil Papa bħala raġel meqjus u għomli. Meqjus, iktar milli ta' ftit kliem, il-kliem li jgħid huwa kliem meqjus. Intelligenti, taffe qiegħed miegħu u bniedem għomli. Imma l-iktar xi ħaġa li kienet taffaxxinana kien il-mod kif jisimak. Fuq kollox Patri Raffaele jibqa' jiftakar is-sorpriża li Papa Leon 14 kien għamel lilu u lill-familja kollha tiegħu meta għala 25 sena saċerdot. F'dik il-ġimgħa li jiena nżilt Malta biex niċċelebraw dal-anniversarju, nirċievi minn għandu din li ħajkun preżenti. Kienet sorpriża enormi għalina kemm għall-patrijiet u kif ukoll għall-familjarji tiegħi. Sorpriża sabiħa li l-preżenza tiegħu bħala prior ġenerali dak il-mument għenitni wkoll biex inħares il-qudiem lejn il-missjoni li kont qed ngħix fiha ġewwa l-Alġerija. Patri Raffaele kellu l-opportunità li jsir jaf sew lil Papa Leon 14 permezz ta' diversi laqgħat li kellu fl-Amerika Latina. Però ir-relazzjoni tagħhom saret iktar b'saħħitha meta kien l-Alġerija fejn hemm għamel 10 snin fi żmien diffiċli kif sapruħu waħdu u kien saħansitra intalab biex jitlaq mill-pajjiż. Madankollu Privost kien ta' spiss iżuru u jagħmillu kumpanija biex dan jagħmel kuraġġ.